xejn, nawgura jum il-mara lin-nisa kollha dan il-jum. Sejħna din il-konferenza tal-aħbarijiet biex nagħmlu numru ta' riflessjonijiet fuq dak li qed ikun propost minħata tal-Partit Nazzjonalista u anke biżavi dak li qed ikun propost minħata tal-Partit Laburista, partikolarment rigwardanti in-negozji f'pajjiżna. Fil-manifesti jew il-Partit Nazzjonalista jgħid li l-inċentivi kollha se jkunu qed joffri lin-negozji se jingħataw biss lil dawk iċ-ċertifikati bħala ECG, negozji li jikkonformaw mal-għanijiet soċjali, ambjentali u ta' governanza tajba. U il-manifest jitkellem bl-aktar mod ċar anke d-diċitura tiegħu l-aderenza għal kriterji tal-ECG ser tkun determinanti għal min jibbenefika minn inċentivi u miżuri ta' appoġġ lill-intrapriża. Qed nikkwota mill-manifest tal-Partit Nazzjonalista paġna 163, l-aħħar verżjoni. Dan però mingħajr ma wieħed jidħol biex jispjega eżattament dan il-proċess x'jirrikjedi. U madwar l-Unjoni Ewropea, il-proċess ta' reporting mhux finanzjarju huwa governat minn Non-Financial Reporting Directive. Din sa issa tkopri dawk il-kumpaniji mejjusa kbar, għal daqstant mhumiex kumpaniji mikro jew żgħar kif għandna f'pajjiżna. Fil-fatt bħalissa fl-Ewropa madwar 11,000 kumpanija biss huma mitluba jadderixxu ruħhom ma' dawn il-kriterji. Hemm ħsibijiet biex dan ir-rapportaġġ jibda jiġi mitlub minn kumpaniji oħra, imma żgur dan mhux maħsub għal negozji kif hawn Malta, ġifieri negozji mikro jew żgħar. Il-Partit Nazzjonalista fil-manifest tiegħu xejn ma ta' dettalji fuq eżatt x'tip ta' non-financial reporting qiegħed jipproponi. U allura wieħed jispera li n-negozji ta' pajjiżna li ġa jaffaċċaw sfidi biex ilaħqu ma' dawk li huma standards ta' rapportaġġ li huwa mitlub minħabba direttivi li jkopru lil pajjiżna, mhux se jispiċċaw matna b'aktar regoli li lanqas ir-regolaturi Ewropej ma jixtiequ jimponi fuq in-negozji mikro u żgħar bħal dawk li għandna f'pajjiżna. Il-Partit Laburista assolutament mhuwiex kontra lin-negozji tagħna b'mod volontarju jadottaw frameworks ECG. Anzi, ġa żviluppajna pjattaforma u se inkomplu naħdmu biex ikollna framework adattat għaċ-ċirkostanzi ta' negozji ta' pajjiżna. U ma dan insitu ukoll il-fatt li konna aħna il-partit mill-gvern li ressaqna l-qoddim l-att dwar l-intrapriża soċjali. Li hu żgur imma li f'kull innovazzjoni li se nagħmlu aħna se nibqgħu spalla man-negozji tagħna. Aħna lin-negozji tagħna rridu ninċentivawhom u mhux nitfgħulhom aktar biżijiet. Tajna eżempju l-bieraħ stess kif ħabbarna pakkett ta' miżuri għan-negozji fejn ġa għandna skemi biex ngħinu lill-kumpaniji minn issa sejrin noffru anke energy audit b'xejn lill-kumpanija, kumpaniji li huma mikro jew żgħar. Għal dawn il-kumpaniji dawn l-audits ifissru spiża ta' mill-anqas 2,000 euro li se jkunu issa qed jiġu koperti mill-gvern. F'ċertu ċirkostanzi ċertu kumpaniji din l-ispiża jaf tkun anke 3 jew 4 darbiet aktar. U wara li nagħtuhom dan is-sosten se nkomplu ngħinuhom biex jimplementaw il-bidliet li hemm bżonn u li joħorġu mill-istess audits. Però aħna lil dawn il-kumpaniji maħniex ngħidulhom għamlu energy audit u implementawh inkella ma tibbenefikawx mit-tnaqqis fit-taxxa. Aħna se nagħtuhom it-tnaqqis fit-taxxa u se ngħinuhom jagħmlu l-bidliet ambjentali wkoll għax waħda ma teskludix l-oħra. Aħna mhux il-gvern tal-kastig, imma aħna il-gvern tal-inċentiv. Qabel l-2013 konna imdorrijin naraw skemi għan negozji illi fuq il-karta jidhru sbieħ ħafna, imma mbagħad meta wieħed jidħol biex jibbenefika għalihom jinduna li t-salsa se tiġi ħola mill-ħuta. U aħna ma rridux nżidu piżijiet fuq in-negozji fi żmien ta' irkupru wara l-pandemija. Aħna rridu nġibu lil kulħadd back to business. U hekk ser nexxinna nkunu l-aktar ekonomija li ser tikber b'saħħa madwar l-Unjoni Ewropea. Kif effettivament qed tbassar l-istess Kummissjoni Ewropea.
Gvern ġdid Laburista huwa kommess li ssir il-qalba ambjentali, gvern ġdid Laburista huwa anke kommess li titjieb il-governanza fost in-negozji tagħna wkoll, imma huwa wkoll kommess li jibqa' gvern pro-market li mhux nagħtnu lin-negozji żgħar u lis-self-employed bi burokrazija, rapporti u awditjar li ma jispiċċa qatt. Jew li nneħħu l-level playing field lin-negozji fejn jekk inti kbir u tiflaħ tħallas il-konsulenzi tibbenefika minn rata baxxa tat-taxxa, bil-banda l-oħra jekk tkun żgħir u mingħajr fondi biex tħallas għal dawn is-servizzi tispiċċa tħallas rata ogħla ta' taxxa minn dawk il-kumpaniji kbar li tkun qed tikkompeti magħhom fis-suq. Gvern Laburista se jibqa' spalla għal kull negozju, speċjalment dawk in-negozji li huma żgħar. Grazzi Jonathan, bonġur kulħadd naqgħod miegħek biex nawgura n-nisa kollha llum f'jum il-mara. Kif spjega tajjeb Jonathan mal-Partit Nazzjonalista ma tafx se tieħu imma tafx potenzjalment ħajkun qed joħodlok u xtaqt allura niftaħ ftit iktar fuq dawn il-punti. Fil-waqt li l-Partit Laburista dejjem kien ċar li dan huwa l-Partit tal-inċentivi kien għadu u ħajjiqpa l-partit li ma ħajżidx biżijiet ġodda fuq in-negozji tagħna. U fil-fatt diġà smajna mill-kap tal-Partit Nazzjonalista li qabel bdiet fil-fatt anke l-kampanja elettorali jgħid li ġara darba l-biżijiet u l-prezzijiet jolew barra minn Malta hawnhekk għandhom jolew ukoll. U allura anke jekk nieħdu pereżempju s-settur tal-enerġija biss li kieku aħna bħala partit fil-gvern imxejna bil-filosofija u bil-mod kif irid jimxi l-kap tal-oppożizzjoni fejn minħabba l-pandemija għolew il-prezzijiet madwar l-Ewropa u madwar id-dinja u kieku allura minna kif qal il-kap tal-oppożizzjoni kieku f'pajjiżna il-prezzijiet fuq il-kontijiet tad-dawl kienu jitilgħu b'20%. Smajnieh ukoll waqt il-kampanja elettorali issa li diġà beda jbeżża bil-gwerra li hemm bejn l-Ukrajina u r-Russja. U beda jgħid li diġà sma' ħajjolew il-prezzijiet u diġà qatt qalbu qabel biss beda da. Fil-waqt li nirrikonoxxu li hemm sfidi iva, però naħseb alla ħares imxejna aħna b'dik il-linja ta' ħsieb waqt dawn is-sentejn ta' pandemija. Għaliex waqt dawn is-sentejn ta' pandemija kien hemm żidiet fil-prezzijiet internazzjonali imma x'ħdimna bil-aqal kien hemm il-gvern li refa' dawk il-piżijiet u mhux tefagħhom fuq in-nies u n-negozji kif fil-fatt qiegħed jgħid il-Partit Nazzjonalista u kif fil-fatt jagħmel il-Partit Nazzjonalista ġara darba ikollu l-fiduċja biex imexxi dal-pajjiż. Għax bħal fil-passat il-Partit Nazzjonalista diġà fil-fatt qiegħed ifittex l-iskuża biex jekk hemm il-darba il-poplu Malti Wawċi jagħti fiduċja lill-Partit Nazzjonalista biex imexxi u jitla' fil-gvern, allura nerġgħu niġu f'sitwazzjoni bħalma ġara fil-passat li jgħidilna issa qawwi l-maltemp u allura minn dak li għedna m'hemm xejn. U l-istess jerġa' jagħmel għax diġà qed juri li qed ifittex l-iskużi. Għax dawk li fil-fatt m'hemmx differenzi għaliex dawk l-istess nies li kienu jagħtu il-pariri lill-Partit Nazzjonalista anke fil-passat għadhom hemmhekk illum huma l-istess nies li qegħdin jagħtu l-istess il-pariri lill-kap tal-oppożizzjoni, il-Partit tal-Awsterità u l-Partit tal-Piżijiet. U llum fil-fatt biex inkompli nuru bil-fatti kemm dak li qegħdin ngħidu minnu ħankunu qegħdin nitkellmu fuq miżuri oħra tal-Partit Nazzjonalista. Proposta numru 12 fil-manifest li resqu tfisser l-akbar peace li ġie introdott minn partit fil-gvern fuq in-negozji tagħna jekk kemm il-darba l-Partit Nazzjonalista jingħata l-fiduċja mill-poplu. Fuq din il-proposta, Dr. Bernard Grech sal-lum il-ġurnata għadu ma nissel l-ebda kelma waħda. L-istess bħalma għamel fil-proposta tiegħu li jneħħi s-sussidju fuq il-kirjiet ta' qabel l-1995 u dik tfisser li allura 10,000 familja lillum qed igawdu minn protezzjoni jekk jitla l-Partit Nazzjonalista ħajkun qed ineħħilhom din il-protezzjoni. Proposta li tkellem fuqha biss għax kxifnija aħna. U hekk se nerġgħu nagħmlu llum. Illum ħanikxfu proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista, proposta numru 12 fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista li tgħid u nisimgħuha sewdi x'jiena konvint li l-ġurnalista ħajkun din jikkwatqwa
biex il-pensjonijiet jibqgħu sostenibbli, is-settur privat irid jibni fond ġdid għal pensjonijiet f'pajjiżna. Xi tfisser di? Di tfisser żewġ affarijiet. L-ewwel nett li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jgħid li l-pensjonijiet kif qegħdin illum mhumiex sostenibbli. Aħseb u wara jekk qed jgħid li mhumiex sostenibbli kemm ħajkun qed iżidhom il-pensjonijiet kif għamilna aħna tul dawn l-aħħar 9 snin. Però tfisser ħaġa oħra. Tfisser li di mixejn ħlief l-istess proposta li kien ressaq Simon Busuttil fl-2017 dik li tkun piece ta' bolla ġdida fuq in-negozji tagħna. U m'għandix għalfejn tkun sorpriża. M'għandix għalfejn tkun sorpriża għax l-istess nies li kitbu l-programm elettorali li Simon Busuttil fl-2017 huma l-istess nies li kitbu l-programm elettorali qed jippreżenta Bernard Gregg. U ejja naraw xi tfisser b'mod fattibbli din il-proposta. U naraw ukoll fejn titħaddem proposta simili f'pajjiżi oħrajn. Jekk nieħdu pereżempju l-każ tal-Ingilterra, kull negozju l-Ingilterra għaliex adotta dit il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li tissuġġerixxi, bil-fors irid jikkontribwixxi f'pensjoni privata oħra għall-impjegati kollha u għas-self-employed kollha biex ikollhom pensjonijiet simili. Jiġifieri, pensjoni privata bażika li teżisti fl-Ingilterra llum tirrekjedi li tħallas bolla addizzjonali ma li diġà għandhom, jiġifieri llum aħna nħallsu l-bolla u dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista u li jkun hemm bolla oħra apparti dik li tħallas. Fl-Ingilterra di qiegħda madwar 8%. Għandek pajjiżi oħrajn li titla' anke sa 10%. U allura jfisser li kull kumpanija bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista, apparti l-bolla li għandha preżenti, tkun titħallas bolla oħra ta' 10%. Pereżempju, jekk inti għandek negozju li jimpjega 10 ħaddiema u dawn jaqalaw kull wieħed 20,000, il-piż il-ġdid li ħajkun qed jerfa' negozju taħt il-Partit Nazzjonalista huwa ta' 20,000 euro oħra f'kontribuzzjonijiet fuq 10 ħaddiema. U allura nistaqsi, quddiem proposta bħal din li ħatkun l-akbar piż impost fuq in-negozji tagħna, ħansaqsi, għaliex il-Partit Nazzjonalista l-ewwel nett mhux qed ikun ċar fuqha. Tieni mistoqsija, għalfejn qed jaħbi fuq din il-proposta bħalma għamel fil-proposta ta' tneħħija tas-sussidju tal-kirjiet ta' qabel l-1995, kemm se tkun il-bolla li qiegħed jipproponi il-Partit Nazzjonalista li se jimponi fuq in-negozji, minn meta qiegħed jipproponi li se tidħol din il-bolla ġdida u din il-bolla għalfiex ħadd intuża wara kollox. Gvern Laburista pereżempju diġà qiegħed titjib fil-pensjonijiet ta' 2,340 euro tul il-leġislatura l-pensjonijiet u dan mingħajr ma nżidu ebda piż ieħor kif għamilna tul dawn l-aħħar 9 snin. U allura għaliex il-Partit Nazzjonalista jrid jitfa' piż ġdid biex jiġu finanzjati il-pensjonijiet ta' pajjiżna minn fuq il-privat. Propju fi żmien meta ħerġin waqt il-pandemija, ħerġin mill-pandemija, kienet tanta sfida bħalma nafu għal kulħadd. Il-Partit Nazzjonalista jrid jitfa' piż ġdid ieħor fuq in-negozji tagħna. U għalhekk mhux ta' bxejn meta kulħadd jgħidlek li meta kienu imexxu ma nixfu l-ekonomija. Għaliex issa mhux talli għandna kap tal-oppożizzjoni laqas kapaċi jagħmel somma bażika ta' 25% fuq 100,000. Imma għandna kap tal-oppożizzjoni issa li lanqas jaf x'in id-differenza bejn kont bankarju ta' persuna privata għal kont bankarju ta' kumpanija. U hawnhekk toħroġ id-differenza. Differenza tas-serjetà, ta' tmexxija u l-importanza li min ikun qed imexxi it-tmexxija tal-pajjiż fl-ekonomija irrid ikun persuna serju li joffri wkoll miżuri serji. Kif fil-fatt qed jagħmel il-Partit Laburista fil-Gvern. Gvern ġdid Laburista mhux hekk biss kif fil-fatt qed jipproponi li kull negozju bil-proposti tal-Partit Laburista se jkun qed jiffranka sa 25,000 euro f'taxxa, kull negozju għandu garanzija li b'dan il-Gvern se jkollu l-orħos kontijiet tad-dawl u l-ilma, kull negozju se jirbaħ drittijiet ġodda bħal aċċess għal kont bankarju bażiku, kull negozju se jkollu aċċess għal Credit Review Office biex jara li talbiet
tas-self tiegħu ma jkunux miċħuda mingħajr spjegazzjoni valida, niċċentralizzaw il-proċessi ta' due diligence u hemmhekk innaqsu allura l-burokrazija, se ndaħlu skemi ġodda ta' investiment fejn ħajkollok għotja ta' 30% fuq l-investiment li jsir fuq capital fiss u hawnhekk anke dil-għotja tiżdied saħansitra għal 40% jekk l-investiment isir ġewwa l-Gżira Awċija, energy audit b'xejn għal kumpaniji mikro u żgħar, ninċentivaw ukoll il-qalba għan negozji aktar sostenibbli, legal framework ġdid ukoll għal kumpaniji startups, servizz sħiħ għal startups taħt entità waħda biex ikollok one-stop shop, kif ukoll allura meta tara dal-pakkett kollu ikompli tikkonferma li l-Partit Laburista anke f'dan il-każ huwa l-għażla naturali tan-negozju self-employed ta' pajjiżna. Fis-26 ta' Marzu vot għal Partit Laburista ifisser ambjent aħjar, anqas piżijiet għan-negozji u għall-familji tagħna. Mistoqsi.